Sena minn meta feċ l-ewwel każ tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin, il-Prim Ministru Robert Abela ssokta bl-inkonsistenzi tiegħu, karatteristika li ġar miegħu fl-aħħar 12-il xahar li l-poplu Malti wawċi spiċċa jħabbat wiċċu mal-firxa tal-COVID-19. Waqt attività politika laburista fil-Mosta Abela qal li sa mill-bidu net fem li din il-pandemija kienet ser tkun maratona. Madankollu u d-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn saħħu f'temp ta' jumejn illi l-COVID kien xi ħaġa tal-passat u li pajjiżna rebaħ il-gwerra kontra l-virus. Fimna sa mill-bidunet li se tkun maratona il-pandemija u hekk ġara. L-istatistika turi b'mod ċar ħafna illi il-COVID hija warajna. Manuel Macron qal illi għaddejjin minn gwerra kontra l-COVID. Din il-gwerra aħna arbaħnija. Skont il-Prim Ministru, n-normalità f'pajjiżna kellha tasal 3 xhur biss wara li l-pandemija bdiet tinfirex fil-Gżejjer Maltin kontra kull parir mill-esperti mediċi illi wissew lill-Gvern Laburista bil-miġja tat-tieni mewġa. Iżda mingħajr l-ebda bażi xjentifika Abela baqa' jisħaq li l-mewġ kien fil-baħar u li l-aħjar ħaġa li kellhom jagħmlu n-nies f'nofs pandemija kienet li jmorru jgawdu l-baħar ħalli ma jħarbtux is-sajf lilu. Semgħid ħafna t-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa, l-mewġ fil-baħar qiegħed. Flok noqogħdu nbeżżaw bit-tieni mewġa u mhux it-tieni mewġa. L-aħjar ħaġa li jistgħu jagħmlu nies imorru l-baħar u jgawdu l-baħar. Obdu r-regolamenti kollha għaliex ma rridx li tħarbtu lis-sajf. Matul din is-sena sfortunatament pajjiżna kompla jara żieda fil-każi kull meta l-Gvern ta' realtà falsa tal-pandemija mill-Prim Ministru Robert Abela bin-narrattiva tan-normalità li kellha tasal mill-tal-anqas 3 darbiet li ninsabu f'ġenna u li ċ-ċittadini għandhom joqogħdu fuq kliemu. Iżdissa f'nuqqas ċar ta' ppjanar Abela qed jgħid li ma jafx ser ikun qed jiġri il-ġimgħa d-dieħla. Se nkun magħkom u tagħkom. Miegħi tafu fejn qegħdin. X'se jkun qed jiġri l-ġimgħa d-dieħla, jien ma nistax nagħti garanzija tiegħu ħadd għaż dawn is-sinjuri li hawn ħdejja li huma esperti fix-xjenza ma jistgħu jagħtuh. Francesco Catania, għal Net News.